Il-ħsieb tal-dokument li ħriġna fl-imkien li huwa bejn il-Fakultà tal-Ambjent Mibni u l-Fakultà tas-Sħiħ tas-Soċjetà li huwa jadrinna li huma waħda tiddependi mill-oħra, hija proprja fuq dal-argument ta' ippjanar u dialogu. Għaliex, u dialogu ovvjament mal-komunità, għaliex hekk ma nagħmlux dal-pass, il-komunità waħda ma tifhimx dak l-iżvilupp li u forsi aħna ma nifhmux x'għandha bżonn verament il-komunità. Da mhuwiex favur jew kontra l-iżvilupp, imma sempliċement illi hija direzzjoni għall-iżvilupp biex iservi mhux il-bżonnijiet ta' individu jew individwi, imma biex iservi il-bżonnijiet ta' komunità. Dina tifrex jiġifieri ma fejn tagħmel ġonna, fejn tagħmel spazji miftuħin, fejn tagħmel skejjel, fejn tagħmel żoni residenzjali ħdejhom, fejn tagħmel clinics, jiġifieri il-komunità m'għandix bżonn biss fejn torqod u fejn tiekol, imma għandha bżonn ukoll fejn tgħix. U hekk aħna naraw il-postijiet inammiraw il-bliet u l-irħula tagħna, għalhekk nammiraw, ma narawhomx biss għall-faċċata tal-Knisja u kemm għandna knisja sabiħa u l-każini u għall-pjazza ċentrali, għall-spazju fiżiku, imma nammirawha wkoll għat-tip ta' ħajja li l-komunità tagħmel f'dak l-ambjent. Ġifieri kif in-nies jirreaġixxu ma' xulxin. Hekk ma naħsbux anki għal postijiet il-ġodda li qed nibnu bl-istess mod, il-komunitajiet tagħna se jkunu maqtugħin minn xulxin, infarkin, b'konsegwenzi nibżgħu aħna b'konsegwenzi gravi anki soċjali, gravi fis-sens anki ta' minnu waħdu għax ma jsibx il-komunità fej jagħmel support. Jiġifieri għalina li qed ngħidu il-mudell tal-ippjanar irid jinbidel biex jieħu ħsieb l-ewwel il-bżonnijiet tal-komunità. U dik jagħmilha billi jiftaħ dialogu serju, jiġifieri akkumpanjat programmi ta' spjegazzjoni tal-alternattivi mal-komunità.